Malta baqgħet fost l-iktar pajjiżi fl-Unjoni Ewropea li applikaw b'mod tajjeb id-direttivi u l-liġijiet tal-Unjoni Ewropea. Dan jirriżulta minn rapport annwali tal-Kummissjoni Ewropea li wera kif il-Ġermanja u l-Kroazja biss għamlu dan b'mod aħjar. Ħafna każi ikunu ċittadini tal-pajjiż membru li jqajmu każ kontra pajjiżhom. Tant li ċittadini jistgħu jirrapportaw suspetti ta' ksur ta' drittijiet tal-Unjoni Ewropea permezz ta' formola online. Malta għandha biss 24 każ ta' ksur ta' liġijiet Ewropej miftuħa wara li fl-aħħar xhur ingħalqu wkoll numru ta' każi. Fl-2011 Malta kellha 36 każ. Malta għandha wkoll każi ma' liġijiet jew direttivi li jiddaħħlu tard. Fl-2015 kellha 20 meta fl-2011 kien hemm 40. Filwaqt li ngħalqu numru ta' każi u saħansitra ntrebħu wkoll kawżi fil-Qorti Ewropea, fl-2015 infetħu 22 każ kontra Malta minħabba ksur. L-aktar setturi li kien hemm ilmenti dwarhom kienu dawk tal-ambjent u s-swieq finanzjarji. Filwaqt li nfetħu mal-20 kawża minħabba li liġijiet iddaħħlu tard. Kif għamlet fl-aħħar snin il-Kummissjoni Ewropea qalet li se tkompli bis-sorveljanza u bl-infurzar ta' drittijiet tal-Unjoni Ewropea biex jiġu eliminati l-ostakli għaċ-ċittadini Ewropej.